Il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li n-nies għandhom raġun ikunu irrabjati dwar l-inċident li seħħ is-Sibt li għadda fil-Mellieħa. Waqt li sostna li mhux se jikkummenta fuq il-każ tal-Mellieħa fid-dawl tal-investigazzjonijiet li għaddejjin, sostna li hemm responsabbilitajiet ta' professjonisti li għandhom il-warrant. Dan fl-isfond ta' żewġ każijiet fl-aħħar ġimgħat fejn binjiet qrib sit ta' kostruzzjoni ġġarfu f'inċidenti li seta' kellhom konsegwenzi ferm qar. Jovju wkoll li hemm responsabbiltajiet tal-professjonisti li għandhom il-warrant. Safenna fin il-perit huwa responsabbli meta jiffirma l-affarijiet. Safenna fin jekk il-perit ma jkunx qed jaqbel mal-mod ta' kif qed isiru x-xogħlijiet huwa fid-dover tiegħu jew tagħha illi tiddisassozja ruħu jew ruħha mill-proġett u tneħħismu minn fuq il-proġett. Il-Prim Ministru spjega wkoll li l-Gvern se jkompli bid-diskussjonijiet ma' dawk kollha involuti dwar it-tnedija ta' awtorità li se tiġbor taħt saqaf wieħed l-entitajiet regolatorji kollha fil-qasam tal-kostruzzjoni f'pajjiżna. Madankollu tenna li hemm responsabbiltà x'tintrefa'. Fil-waqt li ngħidu li hemm bżonn ta' aktar enforcement u ngħid l-ewwel wieħed il-Gvern x'qed jagħmel f'dak ir-rigward u t-twaqqif ta' awtorità ġdida li għaddejjin xogħol b'dan ir-rigward u din il-ġimgħa ħallaqqa lil stakeholders differenti biex nisma' min-naħa tagħhom x'għandu jsir fl-interim u ngħidilhom x'naħsbu aħna li għandu jsir fl-interim, il-responsabilità professjonali hemm qiegħda. Dr. Muscat għal dan fit-tmiem laqgħa tal-Mużak li matula stqarr li fil-5 snin li ġejjin l-Unjoni Ewropea għandha tagħti prijorità ikbar lill-innovazzjoni sabiex tkun ma tal-ewwel fid-dinja f'dan ir-rigward. Saħaq li waħda mill-ewwel prijoritajiet għall-Kummissjoni l-ġdida u l-Kunsill Ewropew se tkun li jingħalaq malajr il-ftehim għall-baġit tal-Unjoni Ewropea għas-7 snin li ġejjin. Mistoqsi dwar il-formazzjoni tal-Kummissjoni l-ġdida, il-Prim Ministru qal li d-diskussjonijiet se jieħdu forma iżjed ċara fis-summit li jmiss tal-Kunsill Ewropew fl-aħħar ta' dan ix-xahar. Qegħdin f'sitwazzjoni fejn hemm kummissarji li ġew eletti fil-Parlament Ewropew u jridu jiddeċiedu jekk jibqgħux kummissarji sa tmiem dan il-mandat jew jitlux fil-Parlament Ewropew u jċedux issiġġu fil-Parlament Ewropew. Ma naħseb ifhimni inkonna idea ċara x'tista' tiġri u ma jiġrix aktar tard dan ix-xahar meta jkun hemm il-Kunsill Ewropew. Saħaq ukoll li bil-mandat moti fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, pajjiżna qed jappoġġja b'mod sħiħ il-kandidat tas-Soċjalisti Ewropej Frans Timmermans. Il-pożizzjoni tiegħi kienet ċara mal-ewwel li qed nappoġġjaw lil Frans Timmermans bħala kandidat tas-Soċjalisti Ewropej huwa parti mill-mandat tagħna qed jisiru diskussjonijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.